Waqt din il-via sagra li se nitolbu flimkien li ġġib l-isem biswat tiegħu ksibna il-fejqan tagħna, ser nimeditaw kif id-tbatija ta' Ġesu hija ta' faraġġ għalina. Għalhekk ejjew npoġġu ruħna fil-preżenza ta' Alla biex flimkien nidħlu f'din il-meditazzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Eben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Missier ħanin, nitolbuk sabiex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti jogħġbok iddaħħalna fil-passjoni ta' Ġesu, sabiex ngħixu miegħu u fih dawn il-mumenti waqt nofrulek it-talb tagħna għal dawk kollha li jħossuhom imtaqlin u mġarbin, għal qdussija tas-saċerdoti u reliġjużi, għal vokazzjonijiet qaddisa u għal-konverżjoni tal-midinbin. L-ewwel stazzjon. Pilatu jikkundanna lil Ġesu għal-mewt. Nadurawk o Ġesu u mberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Il-qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollha bdew ifittxu xhieda foloz kontra Ġesu bil-ħsieb li jagħtuh il-mewt. Iżda għalkemm resqu bosta xhieda foloz ma sabux fuq ix jixluh. Ġesu kien innoċenti u għalhekk ma sabux fuq ix jixluh. Ġesu qatta ħajtu jħobb iżda xorta qalaħħa. Jien u int konna dawk li wassalniha l-mewt. Iva, kull darba li aħna nmetqu dnub, kull darba li ninalqu għall-imħabba tiegħu u ma nħobbux il xulxin, inkunu qed ngħidu mill-ġdid salbu, salbu. Mulej Ġesu, intaf kemm drabi jiena mbagħti għax inħoss min jikkundannani u ma jfhimnix. Enni mulej sabiex ninaqat miegħek fiskit tiegħek li hu frott tal-intimità tiegħek mal-Missier, sabiex bħalek nirbaħ u naħfer bl-imħabba u bis-silenzju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfirna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna qatina. It-tieni stazzjon. Ġesu imobbi bis-salib. Nadurawk o Ġesu u mberkuk għax b'salibek kull mewt tiegħek inti fdejtna. Pilatu ordina li jieħdu lil Ġesu u jagħtuh is-swat. Is-soldati niżġu koruna tax-xewk u qedwilu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. U bdew ġejjin qudiemu jgħidulu: Islim għalik ja Sultan tal-Lut. U bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom: Araw, se nġibulkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jien ma nsib ebda ħtija fih. U Ġesu ħareġ hemm barra, liebes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar. U Pilatu qalilhom: Araw, hawn hu l-bniedem.
X'ħin rawh il-qassisin il-kbar u l-assisa bdew jgħidu u jgħidu: Salbu, salbu. Pilatu qalilhom: Ħuduh u salbuh intom, jiena ma nsib ebda ħtija fih. Ġesu ma beżax mid-batija, mill-umiljazzjonijiet, mit-tajjir u miswat. Is-salib ma kienx dak li kien ser ibedu mill-missier, iżda dak li kien ser jaqdu aktar mal-missier. Is-salib kien ir-rieda tal-missier għalih. Kien salib li bih kellu jfejjaq u jsalva lilna. Kien il-prova tal-imħabba tiegħu lejn il-missier u lejna l-bnedmin. Mulej Ġesu, enna qatmijek fi slal bżar tal-ħajja ta' kuljum. Iftaħ li qalbi u għallimni kif nilqa kollox bil-ferħ u bla tgergir. Għatini l-imħabba tiegħek li twassanni sabiex ma nħares lejn min kun qed iġel nimbati, imma li nfittex u nsib ir-rieda tiegħek fid-tbatija tiegħi biex nibqa' nħobb lilek u lil ta' madwari. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. It-tielet stazzjon. Ġesu jaqa' l-ewwel darba. Nadurawk o Ġesu umberkuk, għax b'salibek u l-mowtijek inti fdejtna. Aħna l-kol bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu, u l-mulej xeħed fuq l-ħażen tagħna l-koll, u li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għal midimbin. Ġesu ma jbeżżaħx id-dnub tiegħek, il-waqgħat tiegħek li jsiru minħabba tjufija tiegħek xejn ma jbeżżawh, ma jqafx iħobbok. Huwa tabba bid-dnub tiegħek u dak li f'dak il-ħin qed jitolbok huwa li inti ċċedi id-dnub tiegħek lilu. Forsi sissa tajtu ħafna affarijiet, imma qatt ma tajtu dnubek biex jeħelsek minnu, jew forsi qed tipprova teħles minnu waħdek. Mulej Ġesu, fil-ħlina infinita tiegħek int trid teħlisni mid-dnub tiegħi. Meta naqa' insib lilek tistennini hemm isfel, fil-miżerja tiegħi, sabiex int tkun dak li ttellani. Enni o Ġesu ħanin sabiex nafda fik u nħallik teħlisni mid-dnub tiegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina.